Kif it-tlieta ġew introdotti miżuri ġodda brabta mal-pandemija, diversi persuni nġabru biswit bib il-bombi fil-Furjana fejn minn hemm imxew f'dimostrazzjoni lejn il-Parlament fil-Belt Valletta. Huma protestaw kontra l-mod illi bih il-Gvern tal-Labor qed jimxi fiċ-ċirkostanzi tal-pandemija bl-obbligu illi trid bil-fors turi il-vaċċin. Huma insistew illi l-Gvern qed iġalhom jeżistu mhux jgħixu ħajja normali. Diversi persuni insistew illi jridu garanzija li t-tilqima m'għandha l-ebda riski għal saħħithom jew għal saħħet uliedhom. Kif sostnu il-ħut minnhom ġarbu xi sintomi wara t-teħid tal-ewwel żewġ dożi tal-vaċċin. Għalaqstant appellaw lill-Gvern sabiex verament iħares il-libertà tal-individwu u jħallilhom għażla mingħajr lit tal-azzar dittatorjali. Filwaqt li l-Partit Nazzjonalista sostna li hemm bżonn li nirrispettaw il-pariri tal-esperti mediċi u nkomplu nitlaqmu għal kontra l-COVID-19, fl-aħħar jiem il-Partit Nazzjonalista appella lill-Gvern sabiex jirtira dawn il-miżuri li pratikament jagħmlu il-booster obbligatorju.